Bologna 2, Inter 1. Ma tantx hemm xi tgħidu. Game over. Prattikament is-sormaj il-lik huwa mitluf, tajnihom il-lik fuq platta d-deb. Ġara dak li kont qed nibża li se jiġri malli smajt li weġġa' Handanovic illi radu mhux se jkun up to standard għal portata ta' din il-logħba. Issa m'hemmx. Bdejna tajjeb jaħasra għaliex l-ewwel nofsija kienu tajbin, ma Umbat deret biċċar li din kienet logħba misħuta lix għalkemm l-Inter għamilna l-istajna il-ballu ma rridx jidħol. Skurjaw Barnautovic l-ewwel xott tal-logħba prattikament. Umbat tom dak ir-rigal radu. Mhux li għandha ħafna xi nżid. Mhux se ngħid nulla dar kriminali min-naħa tal-Inter għaliex xi ħaġa hemm. Ma tiġini frasi pereżempju Dumfries li għal darba 2 ma għamilx dak li kellu jagħmel, prova bir-rastafaw barra. Lautaro minnhom spara fil-għoli wkoll. Dat tip ta' ċansijiet ma tistax taħlihom. Hija ħasra li ma qomniex għall-okkażjoni għax jiena verament rid tittini stilla b'saħħa ma s-sormaj minix la qed nara l-Inter jirbħu l-erba' logħbiet li għad fadal li huma Udinese barra minn darna, Empoli f'San Siro, Cagliari barra minn darna u Sampdoria f'San Siro u anqas qed nimmaġina li issa kif ġej l-affarijiet l-oħrajn se jfallu. Okej, Fiorentina fadlilha ftit ċans l-sifer imma vera ċansi termoti wara l-erba' li qalgħu illum propju mat l-Udinese. Verona ħatgħidu li ħatibqa' tigranfa magħha. Verona l-istorja tal-fa tal-Verona ma Atalanta li let's face it, Gasperini ma noħodux bi kbira li jersqilhom, mhux se jpaxxililna. U Sassuolo skwinzi President tal-Milan u li minn dan nemmen li issa il-momentum qiegħed magħhom. Dri mhux qed nimmaġinhom li ħajtilfu xi punti mill-erba' li fadal, il-biki li beka Pioli swieħ għax prattikament kien biki li seħitna ma it-tort kieku kelli nagħmel portion blame 80% radu u 20% l-isfortuna llum. M'hemmx tagħmel. Mhux li għandi ħafna żjed xi nżid. Proset lil Milanisti li issa ormai huma Champions Elect. Mhux li ħasservini daqshekk ta' konsolazzjoni imma nisperaw li għall-omenu ħassa daż-żewġ logħbiet li fadal nużawhom bħala preparazzjoni u forsi inqumu għall-okkażjoni fil-Koppa Italja. L-appuntamenti tiegħi magħkom huwa għada għall-programm l-intervista fejn se niddiskutu il-BOV Challenge League. Komplu nkitbu fuq Instagram, YouTube, Facebook. M'għandix iżjed xi nżid f'dan l-istadju, lejt tajb il-kulħadd. Sempre forza Inter u proset lil Milanisti li issa prattikament jistgħu jibdew jippreparaw il-festaġġamenti għar-rebħ tal-kampjonat.